jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa' 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ġesu tant iħobbna illi nagħmlu x'nagħmlu jibqa' jiġri warajna ħalli jsalvana u jagħmlilna l-ġid. Dan hu l-ħsieb tal-liturġija tal-kelma tal-lum. Inħejju ruħna kif jixraq għas-sagrifiċċju Ewkaristiku billi nitolbu maħfra lill-Alla ta' dnubiet u n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li l-fidili tiegħek jagħtuk servizz xieraq u ta' ġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu il-wedid tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, jekk Alla umana min jista' jkun kontra tagħna? U li lanqas il-Ibnu stess ma ħafirha, imma taħa lina wkoll, kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu? Min se jakkuża il-magħżulin ta' Alla? Alla stess u dak li jiġġustifikhom. Min se jikkundannhom? Kristu li miet, jew aħjar li qam mill-imwiet, jinsab fuq il-lemin ta' Alla u jidħol għalina. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla, bħalma hu miktub. Minħabba fik il-jum kollu jikkundawnawna għal-mewt, jodduna bħal naċ għal-qatla. Imma f'dan kollu, aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jien żgur li la l-mewt u la l-ħajja, la l-anġli u la l-qawwiet, la iż-żmien ta' issa u la iż-żmien li ġej, la setat, la l-oli u lanqas il-font,
U ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salvani mulej fit-tieba tiegħek flimkien, salvani mulej fit-tieba tiegħek. Int mulej Sidi, aqbes għalija fġieħ ismek, eħlisni fil-ħniena u t-tieba tiegħek, għax jiena msejken u fqajjar u qalbi miġuwa minn ġewwa fija. Flimkien, salvani mulej fit-tieba tiegħek. Ejni mulej Alla tiegħi, salvani fit-tieba tiegħek. Ħajjaraf li dan hu emil tiegħek, li dan mulej int għamiltu. Flimkien, salvani mulej fit-tieba tiegħek. Nizziħħajr ħafna lil mulej f'ġema kbira ta' nies infaħru, għax hu joqgħod fuq il-lemin tal-fqajjar biex isalva minn dawk li jatwilu għal-mewt. Flimkien, salvana mulej fit-tieba tiegħek. Imbierek is-sultan li ġej fisem il-mulej, slim fis-sema u glorja fil-għoli tas-smewiet. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Mill-Evanġelju skont Salluqa. Glorja lilek mulej. Dak il-ħin stess resqu fuq Ġesu xi Fariżej u qalulu mur itlaq minn hawn għax Erodi irid joqtlok. U qalilhom morru għajdulu lil dak il-volpi. Ara jiena nkeċċi xjaten infejjaq il-mart illum u għada. U fit-tielet jum nasal fit-tmiem tiegħi. Madana kollu llum u għada u pitada jeħtieġ li nissokta it-triq tiegħi. Għax m'għandux ikun li profeta jinqered barra minn Ġerusalem. Ġerusalem, Ġerusalem. Int li toqtol il-profeti u tħaġġar il-messaġġiera li jibatlek Alla. Kemm rid niġbor lil uliedek bħalma l-qroqqa tiġbor il-fliles tagħha taħġu minn ħajja. U int ma ridx. Ara darkom ma tiħarruwilkom ħerba. U ngħidilkom li m'intomx se terġgħu tarawni sa dakinhar li tajdu imbierek minn ġej fisem il-mulej. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Kemm jinkwetaw u jiddispjaċihom dawk il-ġenituri li jkollhom il-xi ħadd minn uliedhom li jaqbad triq ħażina. Jippruvaw jagħmlu minn kollox biex jgħinuh u jsalvawh minn dik it-triq li jkun qabad jew qabdet. Imma mhux dejjem jirnexxielhom u għalhekk jiddispjaċihom u jinkwetaw. Imma ta' ġenituri li huma ma jaqtawx qalbhom, jippersistu, jibqgħu jivvintaw x'jistgħu jagħmlu biex jgħinu lil uliedhom. Qed tiftakar f'ġenituri li kellhom it-tifla tagħhom qabdet ma' wieħed illi ġa kien jgħix ħajja ħażina. U kienu jgħidula sa tispiċċa ħażin binti qgħod attenta aħna mhux sa nindeħħlulek il-min tkellem u l-min tiżżewweġ imma qgħod attenta. Ma semax minnhom. Missier ieħor qalli illi uliedu tnejn minnhom għamluha ma' kumpanija ħażina waqgħu fil-vizzju ta' droga. Kemm ġera warajhom. Min kollox għamel biex isalvhom il-dawn l-uliedu. Telqulu mid-dar għallhom jiena
ma keċċejtkomx meta tridu erġgħu ejjew. Kien imur isibhom u joffrilhom biex joħodhom lura d-dar bil-karozza biex ma jiġrilhom xejn. Illum ħarġu mid-droga liedu u sabu posthom fil-ħajja u għandhom pożizzjoni tajba fis-soċjetà. It-tnejn jgħidulek li ma kienx missieri li ġera warajna u baqgħu jiġri warajna kieku maħniex fejn qegħdin. U Alla jagħmel l-istess magħna. Isimgħu l-Vanġelu it-tnejjida ta' Ġesu qed jibki. Ġerusalem, Ġerusalem. Kemm rid niġbor il-wuliedek bħalma l-qroqqa tiġber il-fliles tagħha ta' ġwinħajja u int ma ridx. Imma għalhekk ġejt biex nibqa' nagħmel minn kollox ħalli l-wulied tal-poplu talla isalvaw. U San Pawl fl-ewwel lezzjoni li qrajna mill-Littra lir-Rumani tas-sew sabiħa jgħidilna illi xejn mu se jifridna mill-imħabba ta' Kristu. Li jfisser Kristu mu se jħalli xejn jifridna minn imħabbtu. Jiġri x'jiġri, nagħmlu x'nagħmlu, nitbedu kemm nitbedu minnu, inwebsu kemm inwebsu rasna u jibqa' jiġri warajna. Għaliex Kristu għalina xerred demmu fuq is-salib. U jispjega San Pawl la l-mewt u la l-ħajja, la l-anġli u l-qawwiet, la żmien ta' issa u li ġej, la s-setat, la l-oli u lanqas il-font u ebda ħlejqa oħra ma tista' qatt tifridna mill-imħabba ta' Alla li deret f'Ġesu Kristu Sidna. Aħna nitbedu u nintilfu u nisseparaw ruħna mill-imħabba ta' Kristu għax irridu aħna. Għax Alla jagħmel minn kollox biex iżommna fl-imħabba tiegħu u jibqa' jagħtina l-ġid li jixtieq u jrid jagħtina. Allura dan il-Vanġelu jimlina bil-kuraġġ. Biex hekk aħna ninsabu fost dawk illi tbedna u naħsbu li issa m'hemmx tama lina għaliex morna wisq il-bogħod, il-kelma t'Alla llum qed tgħidilna xejn mu se jifridna mill-imħabba ta' Kristu. Mur lejh, ersaq lejh, irrikorri lejh, niedem, sobien, u Ġesu jaħfirlek u jilqak fih danu. Alla l-missier lanqas lill-ibnu stess ma ħelisa biex jagħtih għalina l-kol u jurina imħabbtu. Mibdulin b'dil-imħabba tiegħu nersu qudiemu u nagħmlulu it-talbiet tagħna. Nitolbu sabiex l-Ispiritu Qaddis ta' Alla jqajjem dejjem profeti ġodda fil-Knisja għall-glorja ta' Kristu ħares lill-poplu tiegħek mulej. Sabiex kull awtorità tkun għal-ġid u l-paċi fid-dinja. Għall-glorja ta' Kristu ħares il-poplu tiegħek mulej. Nitolbu sabiex kull bniedem li qiegħed ibati ifakkarna fil-passjoni ta' Kristu li biha ksibna s-salvazzjoni. Għall-glorja ta' Kristu ħares il-poplu tiegħek mulej. Sabiex aħna nirbħu l-ħażen ta' madwarna bit-tajjeb tagħna nitolbu. Għall-glorja ta' Kristu ħares il-poplu tiegħek mulej. Missier Qaddis, li għamilt lil Ġerusalem il-belt tal-fidwa tagħna. Qawwi lill-poplu tiegħek fil-mixja wara ibnek lejn Ġerusalem tas-sema fejn miegħu huma l-Ispiritu Santu inti tinsab imsebbaħ u mbierek issa u għal dejjem. Amen. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħala offerta safja li tinżel fuqna il-kotra tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid issalvah. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk. U aħna wkoll mal-anġli infaħruk ferħana u ngħidu minn qalbna. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħaj l-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Kudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr li jogħġbok tilqana hawn quddiemek u li naqduk fis-servizz saċerdotali. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leo, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph u s-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħiniena tiegħek il-paċi fi żmienna li nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, intet lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisti minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ma ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu iħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema
biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwijat lil min jirċevihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberihkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Talba tar-Rożarju tistgħu Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tieħu l-ordnijiet għal bejgħ ta' djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2026. Id-djarju li hu bil-Malti jinkludi l-iskrittura tal-jum, riflessjonijiet u kuntatt tal-parroċċi flimkien ma' tarif utli ieħor. Miegħu qed jinbigħ ukoll notebook b'silta mill-Bibja u paġni vojta fuq ġewwa. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb. Nawgurawlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isirx fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi ta' taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li tbilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nimmeditaw il-misteri tad-dawl. L-ewwel Sidna Ġesu Kristu tagħammet fi xmara Ġordan. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denji. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jom, għalik ismat tal-tana, Ġesu li tbilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaħfrinna dnubietna ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru, Sidna Ġesu Kristu vera ruħu fit-tiġ ta' kaħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna palma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Sliba għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliba għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliba għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna lik ismat tal-tana, Ġesu li tbilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla
u sejjaħ għall-indiema. Missierna, li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jikda fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urlina l-inti jomna li kismat talbtana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infer u l-ġenna l-erweħ kolla wejn li dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Fir-raba misteru nikkonsidraw l-Sidna Ġesu Kristu tbiddel qudiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim perkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kismat tal-btana Ġesu li t-peletarina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijak. Nikkonsidraw fil-ħames misteru Ġesu Kristu jwaqqaf fl-Ewkaristija is-sagrament tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritin kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urrina l-inti jomna li kismat tal-btana Ġesu li t-peletarina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijak. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu fedana l-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejti ak tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament li l-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u piju ħelwa Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid kif fis-sema jgda fl-ard. Innaddu bietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, Jistriħu fil-paċi. amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena, Kristu ħniena. Kristu ħniena, Mulej ħniena. mulej ħniena, Kristu smana. Kristu ismana, Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missir Eternalla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Ta' Kristu. itlob għalina, Il-Knisja. itlob għalina, Tal-ħniena. itlob għalina, Tal-grazzja talla. itlob għalina, Muxebba. itlob għalina, Mit-tama. itlob għalina, Li żjed safja. itlob għalina, Li żjed nadifa. itlob għalina, Bla teba. itlob għalina, Li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Tal-aġeb. itlob għalina, Tal-pariri tajjeb. itlob għalina, Ta' min ħalaqna. itlob għalina, Ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħniena. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob Kien għalina, tal-mitimbin. itlob għalina, Faraġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisna minnaj l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rożarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom malla. biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Miki l-Arkanġlu. San Miki l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer li x-xitan u l-ispirti l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi kun missier għalina l-Pol u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob San għalina, Publiu,
Itlob San għalina. George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzoni, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom il-qaddissin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, u Alla, inti f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċissjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Mom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.